Il-ġublow tal-ħniena li ġie mniedi mill-Papa Franġisku huwa tassew sena speċjali. Huwa sena ngħidula ta' grazzja, anzi sena ta' grazzja kbira. U dan li jfakkarni f'dak l-episodju meta Sidna Ġesu mar fis-sinagoga ta' Nażaret, il-belt fejn kien trabba. U hemmhekk qal li din hija sena tal-grazzja tal-mulej. Huwa żmien speċjali għalina bħala Nsara. U skont dak li il-Papa stess qiegħed jipproponi, aħna nkunu qegħdin nirriflettu b'mod speċjali fuq il-ħniena ta' Alla. Imma mhux biss nirriflettu f'sens akademiku, imma nkunu qegħdin niċċelebraw il-ħniena ta' Alla. U għalhekk matul dan il-ġublew speċjali din is-sena tal-ħniena nkunu qegħdin nilqgħu il-ħniena ta' Alla. Aħna il-ħniena ta' Alla nilqgħuha s-sena kollha u widna nilqgħuha kemm minna ngħixu. Però il-Papa xtaq li din is-sena tkun sena speċjali li aħna nkunu qegħdin nilqgħu il-ħniena ta' Alla u wkoll nuru l-ħniena ta' Alla ma' ħadd ieħor. Mela għandna stedina importanti li qed jagħmlilna l-Papa. Hija sena straordinarja, dal-ġublew straordinarju huwa mument speċjali fil-ħajja tal-Knisja. Naturalment hemm tradizzjoni sħiħa ta' ġublewijiet. Il-ġublew fil-Knisja Kattolika ilu jsir mis-sena 1300, ġifieri iktar minn 700 sena. U dawn il-ġublewijiet jisiru normalment kull 25 sena. Però il-Papa Franġisku xtaq jagħmel dal-ġublew straordinarju, ġifieri ma ħallix l-iskadenza normali ta' żmien tgħaddi. L-aħħar ġublew kien il-ġublew il-kbir tas-sena 2000, l-2000 sena mit-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu. U għalhekk il-ġublew li jmiss kien se jkun fi żmien 10 snin oħra, fis-sena 2025. Però il-Papa xtaq li jagħti dan it-timbru speċjali lill-pontifikat tiegħu. Il-Papa kemm il-darba mill-bidunet tal-pontifikat tiegħu isemmi l-ħniena. Fil-fatt kien biss ftit tal-ġranet wara li sar Papa. Fl-ewwel indirizz li għamel qabel it-talba tal-Angelus li jsir kull nhar ta' Ħadd kien 17 ta' Marzu tal-2013 meta il-Papa qed jirrifletti fuq l-Evanġelju kien Ħadd tar-Randan qed jirrifletti fuq id-dialogu bejn Ġesu u l-mara adultera li Ġesu ħafrilha kollox. U dakinhar il-Papa f'dak l-ewwel Angelus tiegħu kien saħħaq u qal li Alla ma jafx ħlief iħenn. U aħna li naqtaw qalbna mill-ħniena tiegħu. U għalinna Alla ma jafx ħlief iħenn. U jiena nħobb ngħid li t-timbru tal-pontifikat ta' Papa Franġisku huwa immarkat minn dan is-sinjal sabiħ qed tifakkarna kontinwament fil-ħniena ta' Alla. Mela matul dan il-ġublew li jibda f'Diċembru li ġej aħna għandna stedina, imma bħal kull stedina mbagħad hija mistennija tweġiba min-naħa tagħna. Tweġiba aħna kif se nilqgħu din l-aħbar it-tajba li qed waslilna l-mulej permezz tal-Papa u permezz tal-Knisja. U wkoll bħal kull tweġiba li aħna nagħtu hemm marbuta magħha responsabbiltà. Ir-responsabbiltà tagħna bħala Nsara, aħna minn aħna x'inhi s-sitwazzjoni ta' ħajjitna u x'inhu l-passat tagħna, ġara x'ġara fil-ħajja tagħna, il-mulej qed jistiednek biex tilqa' l-ħniena tiegħu u tgħixha fil-ħajja ta' kuljum. Fil-dokument li il-Papa Franġisku ħareġ f'April li għadda, dokument li jismu Il-Wiċċ tal-Ħniena, Misericordiae Vultus, u hemmhekk jagħtina il-qafas bibliku ta' x'inhija l-ħniena, jagħtina diversi referenzi għall-Iskrittura, għat-Testament il-Qadim, fis-Salmi, fil-Profeti, jagħmel diversi referenzi għall-ħniena ta' Alla. U mbagħad m'għandix ngħidu il-Papa jagħtina wkoll diversi eżempji ta' meta Ġesu fit-Testament il-Ġdid naturalment jitkellem dwar il-ħniena, diversi episodji fejn Ġesu juri l-ħniena tiegħu u dan nafuh mit-tagħlim ta' Ġesu, mill-ġesti ta' Ġesu, tant eżempji li nistgħu nsemmu xi wħud minnhom, pereżempju il-laqgħa ta' Ġesu ma' Zakkew, jew il-laqgħa ta' Ġesu
mal-mara midimba jew mal-mara adultera, episodju ieħor, tant eżempji fejn Ġesu juri il-ħniena tiegħu, ħniena infinita. Fil-dokument li ippubblika l-Papa f'April li għadda li kifet għandu anki isem indikattiv ħafna l-wiċċ tal-ħniena, Misericordie Vultus, il-wiċċ tal-ħniena li aħna għamilna esperjenza tiegħu f'Ġesu stess. F'dan id-dokument il-Papa jmiss diversi aspetti. Nejdu aħna joħroġ ċar ħafna l-aspett nejdulu kristoloġiku mela l-enfasi fuq Ġesu li aħna nikkontemplaw matul din is-sena insambu l-ħarsa tagħna fuq Ġesu li lilek u lili l-kull wieħed u waħda minna iħares lejna b'ħafna ħniena. Kemm jekk qegħdin ngħixu ħajja tajba, imma anke jekk bħal kull bniedem għandna difetti aħna għandna dnubiet tagħna. Ġesu isawwa fuqna l-ħniena tiegħu. Allura inħarsu lejn Ġesu, insammu l-ħarsa tagħna għajnejna f'għajnejh. Allura il-Papa jagħmel dan l-enfasi mela kristoloġiku. Ġesu li jaħfer. U mbagħad il-Papa jsemmi wkoll intu taqra d-dokument l-aspett ekleżjoloġiku x'jiġifieri, il-Knisja. Meta ngħidu ekleżjoloġiku qegħdin nirreferu għall-Knisja. U allura il-Knisja li hija strument tal-ħniena ta' Alla wkoll. Il-Knisja mhux biss bl-attivitajiet tagħha, imma b'dak kollu li hi l-Knisja, twaslilna dan il-messaġġ. Mela aħna bħala membri tal-Knisja aħna mistednin induqu dil-ħniena ta' Alla bħala membri tal-Knisja, anke jekk dbedna mill-Knisja, anke jekk forsi bridna jew ġara xi ħaġa jew kellna xi esperjenza negattiva tal-Knisja. Illum permezz ta' din is-sena tal-Ġublew il-Papa qed jgħidilna biex nduqu l-benna tal-ħniena ta' Alla permezz tal-Knisja. Aspetti li jolqotni ħafna f'dan id-dokument li il-Papa pubblika biex injidi din is-sena tal-Ġublew tal-ħniena huwa l-aspett liturġiku. Aħna l-iktar li nduqu il-ħniena ta' Alla huwa permezz tas-sagrament tal-qrar. U wkoll permezz tal-indulġenzi li il-Knisja tagħti. Il-Knisja taħfer, Kristu jaħfer id-dnubiet permezz tal-ministri tal-Knisja, imma wkoll il-Knisja wkoll fir-rikkezza tagħha twassal dil-ħniena ta' Alla permezz tal-indulġenzi. Sena tal-Ġublew, kull sena tal-Ġublew hija marbuta ma' dan l-aspett, l-indulġenza wieħed jista' jivvjaġġa lejn Ruma jew anke biss jivvjaġġa lejn il-katedral ta' djoċesi tiegħu jew xi knisja oħra li l-isqof jindika u hemmhekk meta ikun jista' jirbaħ indulġenza wara li jkun u tqarben jagħmel ċertu talb. Jitlob skont il-fehmiet tal-Papa. Jagħmel adorazzjoni, jgħid talb ieħor u jkun qiegħed ukoll jakkwista din il-maħfra mela mhux biss permezz tal-qrar imma wkoll l-effetti tad-dnub li jkun hemm fina wkoll jiġu mħassra permezz ta' indulġenza. U dan l-aspett liturġiku l-Papa qed jagħti enfasi wkoll għaliex f'Marzu tal-Ġublew, ġifieri f'Marzu 2016, ikun allura it-tielet ġimgħa tar-Randan ħajkun qiegħed il-Papa qed inidi 24 siegħa ta' ħniena. Ikun il-ġimgħa bejn il-ġimgħa u s-Sibt tat-tielet ġimgħa tar-Randan, il-Papa jkun qiegħed jgħid ħa niċċelebraw fil-Knisja kollha 24 siegħa ta' ħniena. Allura ħajkun hemm ħafna possibilità li wieħed iqer anke f'ħinijiet forsi mhux komuni. Jew ħajkun hemm disponibilità ikbar ta' saċerdoti li jkunu qegħdin jisimgħu il-qrar tagħna. 24 siegħa ta' ħniena. U anki il-Papa ħajkun qed inidi wkoll tal-aspett liturġiku wkoll permezz ta' dawk li sejħlhom missjonarji tal-ħniena. Ġifieri saċerdoti mqabbdin apposta mill-isqof tal-post biex anki jaħfru ċerti dnubiet serji. Aħna nsejħulhom dnubiet riservati għas-Santa Sede. Dnubiet bħal pereżempju Alla ħares qatt imma jista' jkun ikun seħħ id-disprezz tal-Ewkaristija pereżempju, jew xi dnubiet oħrajn serji. Aspett ieħor li l-Papa jisħaq fuqu f'dan id-dokument il-wiċċ tal-ħniena huwa l-aspett marjoloġiku mela il-Papa wkoll lejn it-tmiem tad-dokument isemmi is-sem ta' Marija, Om Ġesu. Marija bħala Om mill-ħniena. Marija kif nafu hija dik li dejjem twassalna għand bina Ġesu. U allura il-Papa jgħidilna ftakru f'Marija li bħal kull Om tieħu ħsiebna, bħal kull Om tagħti kasna.
u bħala Ġesu hija twassalna l-bina Ġesu. Dimensjoni oħra li l-Papa isemmi interessanti ukoll xi prattika ħafna wara aspett ngħidulu etiku x'jiġifieri. Etiku ġifieri f'din is-sena tal-ħniena ħankunu qegħdin ukoll nirriflettu fuq kemm aħna bħala ansara, bħala bnedmin li ngħixu f'soċjetà nkunu qegħdin ngħixu b'ġustizzja. Diġà f'kull ġublew li ġie ċelebrat tul is-sekli dan l-aspett ukoll ġie mogħti importanza il-maħfra ta' djun li aħna jekk hemm xi strutturi ta' inġustizzja fis-soċjetà ta' madwarna nagħmlu minn kollox biex nippruvaw inżarmawhom. U allura l-Papa jafas ukoll f'dan l-aspett etiku jafas fuq is-sejħa ta' kull nisrani f'din dal-ġublew tal-ħnina biex joqgħod attent biex jevita kull korruzzjoni. Jagħmel minn kollox biex jekk hemm strutturi ta' korruzzjoni madwarna fis-soċjetà nagħmlu minn kollox biex nikkonvertu f'dan l-aspett. Ħaġa oħra li laqtitna ħafna f'dan id-dokument li ppubblika Papa Franġisku huwa meta jsemmi il-papijiet ta' qablu. Isemmi l-Papa San Ġwanni 23 u isemmi id-diskors tal-ftuħ tal-Konċilju Vatikan it-Tieni meta dal-Papa fl-1962 kien qal il-Knisja mhux ħatuża il-lingwaġġ tal-kundanni imma id-duwa tal-ħniena. U Papa Franġisku jagħmel referenza għal dak id-diskors. Referenza oħra li jagħmel sabiħ hija id-diskors tal-eluq tal-Konċilju, id-diskors magħmul mill-Beatu il-Papa Pawlu VI. U dan jitkellem dwar li naqdu il-bniedem jinsab fejn jinsab. U għalhekk il-bniedem jinsab fejn jinsab, il-bniedem li anke għandu bżonn il-ħnien, għandu bżonn il-konverżjoni. Referenza oħra interessanti li jagħmel Papa Franġisku hija għall-enċiklika ta' San Ġwanni Pawlu II li jisimha Għani fil-ħniena, it-tieni enċiklika tiegħu li ppubblika fl-1980 li wkoll tagħtina ħafna spunti interessanti dwar kif nistgħu aħna nilqgħu l-ħniena ta' Alla u anki nuru ħniena ma' ħaddieħor. Lejn il-konklużjoni ta' dan id-dokument, il-Papa Franġisku wkoll jagħmel aċċenn interessanti għad-dialogu interreliġjuż. Isemmi ħutna li jemmnu f'Alla wieħed, il-poplu Ludi, u dawk li jemmnu dak li jħadnu ir-reliġjon Musulmana, l-Iżlam. U l-Papa jgħid li f'dawn iż-żewġ reliġjonijiet hemm aspett, hemm referenza importanti għal ħniena ta' Alla. Fil-fatt il-Papa stess jgħid li il-Musulmani li għandhom id-99 titlu attribut li jagħtu lil Alla u għed mit-titli l-iktar importanti huwa Alla ħanin. Il-Papa jgħid għaliex le din is-sena tal-ħniena, għaliex ma tkunx ukoll okkażjoni biex aħna niddialogaw, inkomplu nibnu fuq id-dialogu li diġà ilu jseħħ ħafna snin ma' dawn ħutna li huma membri tar-reliġjon Ludija u tar-reliġjon Musulmana. Il-Papa f'dan id-dokument ifakkarna li aħna wkoll bħala Knisja għandna nkunu mela nagħmlu din l-esperjenza tal-eku tal-ħniena ta' Alla. Aħna nisimgħu l-eku tal-kelma ta' Alla li tistedinna għal konverżjoni biex aħna nerġa' ngħid aħna minn aħna inġarbu l-ħniena ta' Alla, ngħixu l-konverżjoni, nagħmlu dan il-vjaġġ ta' konverżjoni. Il-Papa jsemmi l-pellegrinaġġ, f'Ġublew isiru ħafna pellegrinaġġi. Imma l-iktar importanti mhux il-pellegrinaġġ għal Ruma jew il-pellegrinaġġ li nistgħu nagħmlu għall katedral jew għal xi santwarju fid-djoċesi tagħna, imma l-pellegrinaġġ interjuri, il-vjaġġ ta' konverżjoni li aħna nagħmlu jum wara l-ieħor. U għalhekk l-enfasi mhux fuq l-aspett estern tal-ġublew tal-ħniena, dak isiru ħafna ċelebrazzjonijiet u aħna nagħmluhom għax aħna Knisja, nagħmluhom bħala komunità, imma iktar importanti minn hekk il-mixja interna, il-mixja li sseħħ fil-qalb tiegħek, il-mixja fejn inti dduq il-ħniena ta' Alla. Idduq li Alla ħanin miegħek, li Alla jaħfirlek u li intu ukoll mbagħad mistieden kull fejn tkun twassal dan messaġġ, twassal int il-ħniena tal-mulej ma' dawk li inti tiltaqa' magħhom.